Mistednin distinti, donaturi tad-demm, impjegati tas-servizz ta' trasfużjoni tad-demm, ħbieb. Huwa pjaċir kbir tiegħi li għat-tieni darba fl-istorja tad-donaturi tad-demm f'pajjiżna qed ninaqdu biex niċċelebraw il-ġenerożità bla qis ta' 17 l-individwu li qed jingħataw għarfien fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tad-donaturi tad-demm. Il-kontribut tagħkom għal ġid tal-poplu ta' daw il-Gżejjer huwa għajn ta' aspirazzjoni għalina l-koll. Fismi u fissem il-poplu Malti nagħtikom ħajr minn qalbi. Din l-okkażjoni hija messaġġ qawwi li jsaħħaħ it-tema magħżula għal kommemorazzjoni internazzjonali għal din is-sena. Id-demm jaqadna l-koll. It-trasfużjoni tad-demm u prodotti tad-demm salvaw il-ħajjiet ta' miljuni ta' nies madwar id-dinja kull sena. Madankollu huma biss 62 pajjiż fid-dinja li jiksbu il-100% tad-demm li jeħtieġu mingħand volontiera li jagħtu d-demm bla ħlas. Skont l-Organizzazzjoni tas-Saħħa, madwar 40 pajjiż għadhom jiddependu fuq qoti ta' demm minn membri tal-familja. Kif ukoll f'ċerti każi estremi fuq donazzjonijiet bil-ħlas. Loti ta' demm ifisser ħajja itwal għal pazjenti b'mart terminali kif ukoll kwalità ta' ħajja aħjar. Nies li jagħtu d-demm huma essenzjali għal proċeduri mediċi u operazzjonijiet komplessi u jsostnu l-interventi essenzjali li jsalvaw il-ħajja, li minn daqqiet ikunu meħtieġa fil-kura tal-ommijiet u tfal. F'Malta huwa loti tad-demm b'mod volontarju li jaqdi l-bżonnijiet tal-isptarijiet tagħna. Għaldaqstant dan il-jum jagħtina l-opportunità li niċċelebraw, ninkoraġġixxu u nsaħħu l-kultura ta' servizz volontarju li diġà jeżisti f'pajjiżna. Huwa wkoll jum li fih jeħtieġ li nisħu fuq l-importanza tal-konnessjoni li teżisti bejn id-donaturi tad-demm u l-pazjenti. Illum hija opportunità wkoll biex narfu kemm is-sistemi ta' donazzjoni volontarja u bla ħlas huma essenzjali biex in-nies ikunu mħeġġa jieħdu ħsieb xulxin. Illum ukoll hija okkażjoni biex niċċelebraw is-sem kbir li d-donaturi tad-demm f'pajjiżna jagħtu biex tinħoloq għaqda bejn individwi, familji u diversi komunitajiet f'Malta u f'Għawdex. Jalla dan il-jum u l-messaġġ ta' solidarjetà iservu ta' stedina u inkoraġġiment għal kull min hu b'saħħtu, speċjalment żgħażagħ li qatt ma taw id-demm biex jitħajru jagħmlu dan b'risq dawk fil-bżonn għax ikunu f'sitwazzjoni bejn ħajja u mewt. Ippermettuli nieħu din l-opportunità wkoll biex nifraħ lil dawk kollha li jaħdmu fis-Servizz Nazzjonali ta' Trasfużjoni tad-Demm. Grazzi għall-isforzi tagħkom loti tad-demm jibqa' priorità ewlenija fuq l-aġenda nazzjonali. Ix-xogħol bla qiegħda tagħkom jiżgura kwalità, sigurtà u provvista adekwata ta' demm u prodotti tad-demm għal pazjenti li ħajjithom tiddependi fuqhom. Inħeġġeġ ukoll bisħieħ lill-pubbliku Malti biex jibqa' jwieġeb għas-sejħiet urġenti għad-demm. Għaliex dan il-ġest ġeneruż isalva l-ħajja u jiżgura li l-provvista tad-demm f'pajjiżna tibqa' adekwata u sostenibbli. Fl-aħħar nett, ejjew ninaqdu flimkien biex nirringrazzjaw lil kull volontier u volontiera li jażlu dan il-ġest nobbli li jagħtu d-demm biex jasalvaw il-ħajjiet f'pajjiżna. Il-ġid tas-soċjetà tagħna għandu jkun mibni fuq dan is-sens ta' dmir li nieħdu ħsieb xulxin l-aktar lil dawk l-aktar vulnerabbli fostna. Meta nagħtu d-demm, nagħtu l-ħajja lil min għandu bżonna.
xem maqwa mill-li nsalvaw il-ħajjiet. Nirringrazzjakom.